we should go back to normal life. Għana niprofaw naraw li mmorru lura għal ħajja normali. Dejjem lesti biex hekk il-darba ċirkostanzi jiddettaw mod ieħor nħassru kollox nikkanċellaw jew nipposponu. Ekstqar il-President George Vella waqt it-tnedija tal-ballu tal-qamar ta' Awwissu, avveniment li ilu jsir għal snin twal bris il-Community Chest Fund. Il-President ta' Malta saħaq li minkejja l-coronavirus għadu preżenti f'pajjiżna, it-tradizzjonijiet tal-Maltin m'għandhomx jintilfu. Dan l-avveniment storiku għandu jsir xorta waħda bħal kull sena, iżda skont il-miżuri tal-Covid maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa. Huwa qal ukoll li dan il-ballu se jerġa' jsir bris il-Malta Community Chest Fund li l-għana ewlieni tagħha u li ttejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawk l-individwi li jkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli, kemm jekk ikkawżat mill-mart tal-kanċer kif ukoll minn mart ieħor serju. Talbiet qegħdin jiżdiedu, l-ammont qegħdin jikbru, speċjalment fejn jidħlu mediċini li għandhom xaqsmu mal-każi tal-kanser. Community Chest Fund kontinwament trid injection tal-flus daħlin ġo fiha. Dan il-ballu bħal kull sena jsir fil-Palazz tal-Verdala, iżda din is-sena minflok fl-ewwel ġimgħa ta' Awwissu ser ikun qed isir fil-21 ta' Awwissu, l-aktar sibt viċin tal-qamar kwinta ta' Awwissu. Kull min jattendi għal dan il-ballu u mitlub li juri ċertifikat tal-vaċċin inkella PCR test negattiv, filwaqt li l-ilbies tal-maskri huwa obbligatorju il-ħin kollu matul dan l-avveniment. L-iżjed miżuri bażiċi huma l-ilbies tal-maskri, il-fatt li l-imwejjed irid ikunu ta' 6 u mhux ta' iżjed minn 6 ħlief għal ċerti eċċezzjonijiet. Jekk ikun hemm iżjed minn 200 parteċipant, allura rid ikollok iktar minn intrata waħda, iktar minn exit waħda, iktar minn faċilitajiet waħda, iktar minn serving staff wieħed. Il-President ta' Malta saħaq li jekk is-sitwazzjoni preżenti tal-pandemija tmur għall-ar, il-ballu tal-qamar ta' Awwissu jitħassar.